Marija Efimova mux se tiġi estradita lejn Malta. Ekk id-deċidit l-orti griga wara l-ħamis fil-odun stema t xida fil, fil każ li kellu jid jekk tiġi estradita jew le. Marija Efimova issa jimara hilsa fil greċja fl ewwel reazzjoni tijaw għal din id-deċizjoni David Kaza, il-li ta' xida tijaw il-ħamis fil-odu qal, illi sewa rebaħu l-orti griga bid-deċizjoni taħħa u rrit li l-ħabs edajem mal-kriminali u l-korrotta. Pala sors ta' Defni Karwana Galizja Maria Efimova zvelat informazzjoni dwar ħasil ta' flus fil-Bank Pilatus u li involvi personi relatati mal politika fl azerbajġan u Malta. Fi xidat l-MP Kaza prezent tal-provi li jirrelataw il-Bank Pilatus mal attività kriminali fl uffiċċju tal-Prim-Ministru Joseph Muscat. Il-Orti analizzat diversi rapporti tal-FIAU David Kaza u kolli referra rapport għal-FIAU li jinsab fil-possestijaw u, u li fih dettali tal-involviment ta' Konrad Mitzi f'attività kriminali. David Kaza għali li Konrad Mitzi għadu fil-kariga minn rivelazzjonijiet fil-Panama Papers, il-rapport għal-FIAU li jinsisti għal-azzjoni mill-Pulizija inħeba mill-autoritajiet maltine. Kaza zittijajt li dini prova ċara tal-ħtif politiku tal-istituzzjonijiet i wkoll evidenza ta' kem l-esti jihdu miżuri drastiċi biex jiprotegġu l-kriminali fil-poter, l-istess nies li huma inkriminati mill-informazzjoni fil-pussess ta' Marija Efimova. David Kaza refera l-arrest reċenti fl stati Uniti ta' ċermen tal-Bank Pilatus Ali Sadir u relazzjoni tijaw l uffiċjali olja tal-Gvern Malti illi jinkludu l-Prim Ministru Joseph Muscat u Chief of Staff tijaw Kiċ Kembri il whistleblower Maria Efimova mhux biss ma kienx protetta imma l-identità tagħha nkixfet mill-istess gvern, f'eżempju ċar ta' kemm is-sigurta tagħha kienet f'periklu għal David Kaza. Il-Gvern Malti għamel kampanja aggressiva u kattiva biex jiskredita L-imħuħ wara l-til ta' Defni Karwana Galizja għadhom barra ma' saqaj. Maria Efimova kienet kruċjali għax xogħol ta' Defni Karwana Galizja u l-informazzjoni li tat ġiet provata li kienet korretta, fakkar l-MP Kaza. David Kazan talab pjeċet mit-tim legali ta' Marija Efimova.